Il-Partit Nazzjonalista jemmen li kull wieħed u waħda minna kapaċi nbidlu d-dinja ta' għada millum stess minkejja l-isfidi li qed niffaċċjaw flimkien kawża tal-coronavirus. Is-soluzzjoni mhijiex biss kwistjoni ta' flus, iżda ta' viżjoni għax il-Maltin u l-Awċin huma kapaċi jadattaw biex idawru kull sfida f'opportunità. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u għad li kienet jiġi intervistat matul il-programm Extra fuq ix-xandir tal-Istat mid-direttur maniġerjali ta' Media Today Xavier Balzan u kienet wieġeb mistoqsijiet dwar kif il-Partit Nazzjonalista għandu jkun is-soluzzjoni għal dawn l-isfidi. Inkunu aħna stess li nbidlu d-dinja ta' għada u għanħalli tkun aħjar minn tal-bieraħ. Tuħalli ma nibqgħux lura għax da maħniex qed nikkompetu bejnietna, qed nikkompetu mad-dinja kollha. Mela kif ħanifhem x'viżjoni għandi biex nifhem is-suq ta' għada u nkun ippreparat għalih. Waqt il-programm Adrian Delija appella lil Prim Ministru Robert Abela biex ma jkomplix ikun reattiv u ma jdumx ma jgħin lil dawk fil-bżonn fl-eqqel ta' din il-pandemija għax ikun qed jirriskja li s-sitwazzjoni tkompli tigrava. Jekk ma jagħtix lajnuna l-investiment issa, ħadd iġi ħola. Għax jekk inti ħajkollok numru ta' nies li mhux tgħinhom u daw ħajtkeċċew, mhux xorta ħiġu qiegħda, mhux xorta tittiehom il-benefiċċji. Dwar l-aspett mediku, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li ma ddejjaqx jirringrazzja pubblikament lill-Ministru tas-Saħħa Chris Fern għax jemmen li dan mhux żmien ta' kritika partiġjana iżda rridu nħarsu lejn il-bżonnijiet tal-pajjiż kollu. U f'din is-sitwazzjoni sensittiva staqsa għaliex il-Gvern għadu ma jrid iraħħas il-kontijiet tal-enerġija minkejja l-appelli li sarulu minn kull parti tas-soċjetà. Mis-solsi dwar il-mozzjoni mresqa mill-oppożizzjoni kontra l-mod kif il-Gvern ta' 3 sptarijiet pubbliċi lil privat, Adrian Delija staqsa għaliex Robert Abela qed tkompli jiddefendi l-kuntratt u għaliex mhux fuq in-naħa tal-poplu. Robert Abela, inti kont l-avukat. Għalfejn jippermettejt illi n-nies tagħna l-poplu Malti Wawċi iħallas 100 miljun, xi ħadd li falla. Meta kien missolsi dwar l-immigrazzjoni, Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista ma jibżax jgħid li l-ħajja għandha tiġi dejjem l-ewwel u hekk se jibqa' jagħmel fil-waqt li min ma ħaqqux ażil għandu immedjatament jiġi ripatrijat. Waqt din l-intervista Adrian Delija tenna l-istedina lil Robert Abela biex jiddibatti miegħu fuq televiżjoni, stedina li Abela s'issa għadu ma jridx jilqa'.